Kemm kellhom importanza l-kitbiet fil-ġurnali l-Malti li kiteb Dunkarm dwar il-bżonn ta' għodot lessikografiċi fl-ewwel deċenji tas-seklu 20 li hu jsejjaħlu bħala l-perjodu ta' żvolġiment kbir. Huwa Dunkarm dan u stess isejjaħlu perjodu ta' żvolġiment kbir u jagħmel hekk bir-raġun kollu ġifieri. Hemm żvolġiment kbir fil-letteratura bdew ħerġin kotba kbar klassiċi ġifieri taħt l-ezzaltniet u kotba oħrajn letteratura il-jienu lil minnu wkoll fit-tletinijiet Leli ta' Ħażejr. Żvolġiment ukoll fl-edukazzjoni. Il-Malti beda diħel aktar fl-edukazzjoni, allura bdew ħerġin aktar kotba bil-Malti. Kellek żvolġiment f'kull qasam fid-divertiment. Il-kumpanija pereżempju ta' Michelangelo Indipendenza bdiet tagħmel drammi bil-Malti. Faqsu il-gazzetti bil-Malti anka qabel ġifieri minħabba il-kwistjoni tal-lingwa. Kellek ukoll dizzjonarji li bdew ħerġin. Ġifieri dan l-iżvilupp mbagħad rid jiġi msieħeb minn għodot lingwistiċi. U fi ħsieb Dunkarm ma jistax ikollok lingwa mingħajr l-iktar għodda importanti tagħha u għalih kienet kitibha ġifieri li kienet id-dizzjonarju. Issa fit-tletinijiet meta Dunkarm kien president tal-Kittiba tal-Malti llum l-Akkademja kif nafu, kienet jikteb xi editorjali. U fost suġġetti oħra imiss ma' suġġetti lessikografiċi. Pereżempju fl-1933 jikteb dizzjonarju tas-sinonimi Maltin, mhux kiteb dizzjonarju ġifieri, kiteb dan l-editorjal. U maqsum f'partijiet differenti, f'ħarġiet differenti. Jiddiskuti pereżempju il-ħtieġa ta' għalfejn għandna bżonn teżawru prattikament u jsejjaħu dizzjonarju tas-sinonimi. Jagħti l-eżempju pereżempju għalaq, qafel, tebaq u sakkar. U jagħti eżempji oħrajn. U joqgħod jidħol fil-shades of meaning differenti bejn jinnaf pereżempju għalaq mod tagħlaq il-bieb, imma mod issakru jew tidboq xi ħaġa b'tali mod li lanqas tħalli l-arja tgħaddi pereżempju. Daħal f'dawn l-irqaqat kien qisu qed iħejji triq hemmhekk Dunkarm għal min rid jiġi warajh u jiena inħobb ngħid li kważi kieku ma kellux l-età li kellu kien idejh kienet qed tieklu biex jaqbatu jiktbu dan id-dizzjonarju tas-sinonimi. Kiteb ukoll fl-1936 editorjal ieħor, Dizzjonarju Malti. U hawn jgħid li minkejja li kienu jeżistu ċerti dizzjonarji diġà, kien wasal iż-żmien li l-vokabularju Malti jiġi rappreżentat bl-eruq u xniexel, ġifieri apparti milli jagħti tifsiriet differenti, eċċetera. Iħares ukoll lejn trattament li huwa iktar sieħ, pereżempju lejn l-idjomi. Għal Dunkarm, it-trattament tal-idjomi u tal-użu kien importanti ħafna. Anki bis-saħħa tiegħu kien fil-ħsieb tiegħu ta' Dunkarm kien juża di tal-frażijiet tal-lingwa biex jagħmel distinzjoni jagħżel bejn dizzjonarju u xi ħaġa li hija inqas ta' siwi. Għal Dunkarm ġifieri kienu importanti anki l-frażijiet u t-tifsiriet tagħhom. Issa inti staqsejtni kemm kellhom importanza dawn il-kitbiet, jiena tkellem fuq l-editorjali. Tinsiex li Dunkarm kellu ċertu peace, kien il-President tal-Kittiba tal-Malti, kien stmat ħafna u allura dak li kiteb bil-fors li qanqal lil ħaddieħor jagħmel ċerti xogħlijiet. Nafu pereżempju li sas-sebgħinijiet Michelangelo kien prattikament lesta manuskritt ta' dizzjonarju Malti li huwa l-ewwel wieħed
monolingwi, għadu manuskritt, nsibuh fl-arkivi tal-Università, u l-ewwel teżawru ukoll. Li huwa qed jimxi fit-triq li kien indika Duncan permezz ta' wieħed mill-editorjali fuq il-Malti. L-istorja tad dizzjonarju Ingliż u Malti ma tibdix b'Duncan mitfuħ bruħu b'ġismu jdom id-dizzjonarju. Nafu li kienu involuti Temi Żammit u Nino Cremona fost oħrajn, u anki saħansitra dizzjonarju differenti, id-dizzjonarju manuskritt ta' Salvatore Mamo. Mir-riċerka tiegħek, kemm kien ta' għajnuna dan il-manuskritt ta' Salvatore Mamo u x'sem kellu fid-dizzjonarju Ingliż u Malti ta' Duncan? Tajjeb, Franceska, inti semmejt il-Nino Cremona, Temi Żammit, kien hemm nies oħrajn. Temi Żammit is-sem ewlieni tiegħu fih dan id-dizzjonarju kien li sar jaf bid-dizzjonarju manuskritt ta' ċertu lessikografu ieħor li ippubblika kien dizzjonarju fl-1885, Salvatore Mamo. Wara d-dizzjonarju stampat Salvatore Mamo beda jaħdem fuq ieħor manuskritt u dal-manuskritt li kien aqwa mid-dizzjonarju stampat b'xi mod sar jaf bih Temi Żammit. Temi Żammit qal bih li Nino Cremona u minn hemm telqet l-istorja tad-dizzjonarju manuskritt ta' Salvatore Mamo, dizzjonarju li kellu jservi ta' ssies tal-pedament li fuqu kellu jinbena d-dizzjonarju ta' Duncan. Issa, kemm fir-realtà d-dizzjonarju ta' Salvatore Mamo kien qiegħed jintuża biex jinbena d-dizzjonarju li aħna nafuh bħala d-dizzjonarju ta' Duncan. Duncan stess fid-daħla tiegħu għad-dizzjonarju daħla semmija 4 kelmiet qabel jew 4 kelmiet ta' qabel. Jgħid ċara u tont li l-ewwel faxxikli kienu bbażati fuq id-dizzjonarju manuskritt ta' Salvatore Mamo, dizzjonarju li mbagħad spiċċa mitluf fil-gwerra. Għax kien jinżamm fil-Ministeru tal-Edukazzjoni ta' dik il-ħabta il-berġa, għax kienet berġa tal-Kavallieri qabel, iġġarfet u d-dizzjonarju intilef magħha. Imma jiena hawn nagħmel ir-riċerka dwar id-dizzjonarju ta' Duncan meta kont l-arkivju tar-Rabat, l-Arkivju Nazzjonali, fil-fajl ta' Duncan sibt kopji it-tajpjati, kopja fir-realtà tajpjata ta' parti mid-dizzjonarju manuskritt ta' Salvatore Mamo. L-istorja hija li Francisco Saverio Caruana li kien mdaħħal ħafna anka kien fil-kumitat ewlieni li kien qed kellu joħroġ id-dizzjonarju l-lum nafuq bħala dizzjonarju ta' Duncan, dan kien imqabbad jittajpja kopja ta' ammont ta' paġni kull darba mid-dizzjonarju manuskritt ta' Salvatore Mamo biex jgħaddiha lill-membri kollha tal-bord. L-ewwel ħidma kellha tkun issir minn bord. X'ġara, sibt 15 il-paġna minn dawn li kien ittajpja Francisco Saverio Caruana li kien ikkupjhom minn Salvatore Mamo. Mela 15 il-paġna minn Anglomania, l-entrata Anglomania sa' Episively, u l-prefazju, b'kollu 16 il-paġna. Issa, għabbażi ta' dawk is-16 il-paġna, jiena ngħidu 15, neskludu l-prefazju. Jien stajt nara fir-realtà kemm minn Anglomania sa' Episively id-dizzjonarju ta' Duncan kien jew ma kienx fir-realtà imsejjes fuq dak manuskritt ta' Mamo. U bad kampjun u sibt li fir-realtà kull ma kien hemm li ma kien hemm ebda xebħ bejn id-dizzjonarju manuskritt ta' Mamo u d-dizzjonarju ta' Duncan, ħansejjaħlu d-dizzjonarju ta' Duncan jiena. Għax fir-realtà il-biċċa kbira tax-xogħol eżatt għamlu. Kull ma kien hemm 2% biss tal-entrati li ma fihom assolutament ebda xebħ. Mill-bqija 49% tal-kampjun li qbad jiena juri li l-entrati kienu identiċi
imma copy u paste. Fil-bqija, ġifieri fuq l-40% sew, kienu l-istess, bbażati fuq ta' Mamo, fuq il-manuskritt ta' Mamo, b'xi differenzi verament żgħar. Kienu ix-xefs kien wieħed sostanzjali, ġifieri. Fl-ewwel ftit paġni, kif jgħidu nkam nistgħu nikkonfermaw mir-riċerka, kien imsejjes fuqu, però kif nafu id-dizzjonarju manuskritt ta' Mamo nqered fil-gwerra, sal-lum ġifieri huwa manuskritt mitluf. Hemm indikazzjoni ċari ħafna imma li anki waqt li kien qiegħed jibbaża d-dizzjonarju tiegħu fuq Mamo, Dunkarm u forsi t-tim ta' dik il-ħabta l-kumitat kien qiegħed iħares ukoll fl-istess waqt lejn il-Concise tal-Oxford. L-Oxford Concise English Dictionary ta' jidilli kien ħareġ fl-34. Ġifieri intuża ferm iktar wara l-gwerra l-Oxford. Però anki waqt li kien qiegħed iħares lejn Mamo kellu wkoll żgur minn kien qed jikkompila d-dizzjonarju l-Oxford qudiemu. U din l-influenza hija ċara ħafna. Albert Victor Laferla, id-direttur tal-edukazzjoni ta' dak iż-żmien, jipproponi lill-gvernatur sabiex jaqgħad bord ta' 7 min-nies. Fosthom Dunkarm sabiex jaħdmu mingħajr ħlas fuq ir-reviżjoni tad-dizzjonarju manuskritt ta' Salvatore Mamo. Fil-qosor, kif żvolġiet l-istorja sabiex Dunkarm jispiċċa jieħu x-xogħol kollu li jaħdem fuq id-dizzjonarju? Iva, Franceska, fil-bidu kien hemm dan li qed isejħulu ma fil-minuti li sibt għax jinsibt il-minuti ta' u korrispondenza relatata mad-dizzjonarju, qed jissejjaħ il-Kumitat Ewlieni. Tajjeb. U dan kien magħmul minn Laferla, Dr. Albert Victor Laferla li kien il-President, kien President ta' dan il-Kumitat u kien id-Direttur tal-Edukazzjoni ta' dik il-ħabta. Kien hemm Pietro Paul Sajdon, kien hemm Franġisku Saverio Caruana li semmejna diġà, Emanuel Benjamin Vella tal-Ġabra ta' Ward, forsi magħruf l-aktar għalhekk, Nino Cremona, Dunkarm u Reverendu Farrugia Gay. Issa, imma kien hemm meta dan il-kumitat ma bedix jiffunzjona tajjeb biżejjed, għaliex tajjeb ngħidu li dawn kienu jiltaqgħu biss darbtejn f'ġimgħa wara ħinijiet tax-xogħol, jiġifieri dizzjonar ma jistax jinħadem hekk. Bdew jinħadem imma ddum omor. Bdew jitwaqfu wkoll sottokumitati u nafu ġifieri li ma persuni kien hemm fihom u li ma ettri kienu jaħdmu fuqhom ukoll. Nafu pereżempju li f'wieħed minn dawn is-sottokumitati kien hemm Giuseppe Kuti li kien qed jaħdem fuq xi ittri, fuq xi ittra, kien hemm anki Giuseppe Aquilina li kienu qegħdin jaħdmu. Issa, imma mbagħad ġie deċiż mod ieħor, ġifieri b'xi mod, ġifieri dawn is-sottokumitati telqu jaħdmu u hemm irrekordjat fil-minuti li dawn qabdu ċertu ritmu. Però billi l-Kumitat Ewlieni baqa' jaħdem fuq l-ittra A tad-dizzjonarju, inutli jaħdmu fuq il-B, iċ-C u d-D u mexjin fihom dawk sewwa, imma l-għada ma tistax toħroġ, ġifieri ħarġu l-ewwel żewġ faxxikli u x-xogħol għadu wieqaf. Allura il-ħidma fil-Kumitat minħabba f'hekk sfaxxat, insibu pereżempju lil Dunkarm jitkellem dwar dil-ħaġa ma' Laurent Ropa, fittra, jgħidlu x-xogħol fuq id-dizzjonarju miexi bil-mod wisq. Imbagħad ġara li il-Kumitat Ewlieni rrealizza x'kien qiegħed jiġri u xi ħadd li m'għandniex iswed fuq l-abjad min kien, però kien hemm xi ħadd li mexxa l-idea li d-dizzjonarju x-xogħol tiegħu jaqa' f'idejn persuna waħda u l-persuna indikata kienet fil-fatt Dunkarm li tagħmel ix-xogħol tal-damma tad-dizzjonarju u mbagħad ix-xogħol jgħaddi għar-reviżjoni tal-Kumitat Ewlieni. U x-xogħol
baqa mixi hekk. Dunkarm verżjonijiet differenti tad-daħla xu kien qed jipprepara għandna l-manuskritti bħala preparazzjoni għad-daħla għall-erba' kelmiet ta' qabel. Jgħid li x-xogħol offrewlu din il-biċċa xogħol u jgħid hekk jiena ħsibt u aċċettajt. U hekk waqa' x-xogħol fidej Dunkarm, ġifieri kien hemm partijiet żgħar lesti li nimmaġinajna li Dunkarm użhom, ġifieri jekk is-sottokumitat kien qed jaħdem fuq il-B, fuq iċ-C, kien hemm il-kumitat ewlieni kien qed jaħdem fuq biċċiet mill-A l-ewwel faxxikli. Dawk nimmaġina li Dunkarm użhom. Imma mbagħad ix-xogħol prattikament qegħdin ngħidu d-dizzjonarju kważi kollu għamlu għadda minn taħt idej Dunkarm. Taħseb li d-dizzjonarju ta' Dunkarm imexxa ma' dak li kiteb fl-erba' kelmiet ta' qabel fejn jgħid li d-dizzjonarju bilingwi tiegħu kellu jagħti vokabularju għani kemm jista' jkun filwaqt li iwarrab il-kliem imdaħħal bla għaqal fil-Malti. Iva, Franċeska, naħseb fil-fatt hekk għamel f'eżerċizzju li għamilt jiena batt id-dizzjonarju ta' Aquilina. U Aquilina jiddokumenta minn fejn silet il-klim tiegħu, jiddokumenta l-awtoritajiet. Naf jagħti kelma u jgħid li din ħada minn Dunkarm. U minn dawk jiena sibt ma' 3500 kelma ġdida li Aquilina ġdida fis-sens li tkun dera tal-ewwel darba f'dizzjonarju. Li dera tal-ewwel darba fid-dizzjonarju ta' Dunkarm. U Dunkarm jiġi kritikat minn Diakono, Giuse Diakono, li mbagħad żviluppa d-dizzjonarju ta' Dunkarm u kompla jaħdem fuq u żviluppaħ. Telaq minnu u żviluppaħ fil-fatt id-dizzjonarju ta' Diakono jismu Bsajla Diakono. Dawn meta jitkellmu dwar id-dizzjonarju ta' Dunkarm, jgħidu hekk, jikkritikaw fuq għal-ħaġa, jgħidu li ħalla barra kliem meħtieġ għas-sempliċi raġuni li kien ġej mir-romanz, mill-element romanz, ġifieri mill-Isqalli jew mit-Taljan, jew mill-Ingliż. Issa jien f'dan l-eżerċizzju li għamilt fejn sibt 3500 kelma li Aquilina jiddokumenthom li silithom minn Dunkarm, sibt li aktar minn 90% ta' dan il-kliem ħansejħulhom ġodda, dan kliem ġdid, fil-fatt huma ta' nisel jew romanz, Isqalli jew Taljan jew Ingliż. Jiġifieri ħalla barra kliem Dunkarm sempliċiment għax ġejjin minn lingwa jew oħra, ma naħsibx li huwa l-każ. Li naħseb li seta' affettwa lil Dunkarm kien, u ma rridux ninsew għadin, il-Malti kien għadu kif sar lingwa uffiċjali fl-1934 mal-Ingliż. U din kienet fażi delikata ħafna, ġifieri kienet għaddiet biex ngħidu hekk il-kwistjoni tal-lingwa u l-Malti kien qiegħed isib postu sewwa. U kienet jagħmel dan b'ċertu konsistenza, b'ċertu ritmu. Dunkarm, allura li kien qed idhom id-dizzjonarju f'din il-fażi, l-ewwel ħaġa kien dizzjonarju importanti ħafna għaliex kien l-ewwel wieħed għax kien hemm dizzjonarji qabel Dunkarm, Ingliż Malti kien hemm semmejna Salvatore Mamo f'1885. Kien hemm Busuttil, Malti Ingliż u Ingliż Malti 1900. Kien hemm ta' Magro li ħarġet biss biċċa minnu. Ġifieri kien hemm dizzjonarju Ingliż Malti, imma d-dizzjonarju ta' Dunkarm l-ewwel ħaġa kien l-ewwel wieħed li kien qiegħed juża l-alfabett uffiċjali tal-laqgħa tal-kittiba tal-Malti. Allura kien qed jagħti ċerta konsistenza lil-Malti, mod speċjali fejn tidħol ortografija, isma' dil-kelma tinkiteb hekk għalkemm ma stajtx taqbad u tfittex il-kelma bil-Malti għax ma ninsewx kien Ingliż Malti, imma
ħat iltaqa' ma' kliem Malti fl-entrati u allura jkollok idea aħjar ta' kif għandu jinkiteb. Dunkar ma rridx f'dil fażi delikata jgħid juri lil Malti bħala lingwa li m'għandix ekwivalenti pereżempju ta' kunċetti Ingliżi. Ġifieri kliem bħal mascot, hamster, hamstring jagħtih bl-Ingliż imma mbagħad jagħti definizzjoni ta' x'inhi l-ħaġa bil-Malti. Ma jagħtix l-ekwivalenti, ma jagħtix hamstring bl-Ingliż, hamstring bil-Malti ukoll, ġifieri hamstring bl-Ingliż, l-istess kunċett ħadd irreferi għalih bl-istess kelma kemm bl-Ingliż u kemm bil-Malti, dik ma jagħtix indikazzjoni tagħha Dunkarm, jagħti biss id-definizzjoni. U din jagħmilha diversi drabi, Dunkarm kien jevita li jgħid hamster, hamster, hamstring, hamstring, mascot, mascot, ma kienx jagħmilha dik, kien jagħti definizzjoni. Però għal kliem ieħor, pereżempju ballistika. Ballistics bl-Ingliż, ballistika bil-Malti. Fjord bl-Ingliż, fjord bil-Malti, jagħtiha wkoll. Dunkarm ġieli kien jagħti ġifieri l-ekwivalenti. Issa fejn kien jagħti l-ekwivalenti kien qiegħed ikun bla dubju ta' għajnuna għal min rid jitraduċi. Għal min rid juża l-Ingliż u l-Malti b'mod aktar kreattiv li dak ngħidulu d-dizzjonarju attiv. Għax l-utent qed ikun attiv, qiegħed jagħmel xi ħaġa bil-lingwa, irid jaqleb pereżempju mill-Ingliż għal Malti. Imma fejn Dunkarm ma tax l-ekwivalenti u kien qed jagħti d-definizzjoni, hemmhekk qiegħed fl-opinjoni tiegħi imur eqreb tal-iskop tad-dizzjonarju, wieħed mill-iskopijiet ewlenin tad-dizzjonarju għal Dunkarm kien li jagħti għodda lil Maltin li rridu jifhmu aktar bl-Ingliż. U hemmhekk Dunkarm kien qed jagħmel servizz, kien qed jagħtihom servizz lil dawn lill-utenti. Fil-manuskritti li jinsabu fl-arkivju tal-katedral fl-Imdina, hemm ukoll xi notu li juru li Dunkarm taħarsa wkoll minn fejn żvolġiet l-ewwel forma ta' dizzjonarju. Li skontu jmur lura għal Aristotli li ddeċida li jiġbor l-istudju tiegħu skont l-ordni tal-alfabet. Għalfejn taħseb li kellu jmur lura daqshekk sabiex jara minn fejn oriġina d-dizzjonarju? Taħseb li dan kellu xi sehem fir-riċerka tiegħu għad-dizzjonarju bilingwi? Ara, Dunkarm kien qed jaħdem fuq id-dizzjonarju. Fl-istess ħin kien qed ikollu talbiet mill-amministrazzjoni għax irridu ngħidu li d-dizzjonarju, dan id-dizzjonarju kien l-ewwel wieħed u s'issa l-uniku wieħed naħseb li kien iffinanzjat mill-gvern ta' dik il-ħabta, gvern li kien barrani, li kien il-gvern Ingliż kif nafu. Ġifieri Dunkarm kien qed jaħdem fuq id-dizzjonarju fl-istess waqt qed jieħu noti għal meta ħajjiġi biex qed jikteb id-daħla l-erba' kelmiet ta' qabel u anki għalih innifsu. Jirriċerka ftit x'dizzjonarji kien hemm qabel. Kien qed jikteb dawn it-tip ta' noti Dunkarm, għandna l-manuskritti f'idejna fl-arkivi. Imma jridu jittieħdu tal-li huma, ġifieri issib biċċa fuq pereżempju l-ilsna b'mod ġenerali kif jikbru l-ilsna. Jgħid pereżempju li l-ilsna jieklu wkoll, li jieklu kliem ġdid biex jibqgħu ħajjin, imma jridu jqogħdu attenti xi kliem jieklu għaliex faċli taqbdek indiġestjoni. Dunkarm qed jippersonifika l-ilsna b'dan il-mod. Dunkarm jikteb ukoll dwar il-lessikografi ta' qablu. U jgħid pereżempju li ħaġa jikteb f'ċertu tul, mhux ħafna, imma meta tqis li qiegħed jieħu noti, jikteb b'ċertu mod ukoll, b'ċertu romantiċiżmu dwar vassalli.
jgħid li l-istudju tal-Malti u d-dizzjonarju ħadu xejra pożittiva ħafna minn meta Vassal li beda jaħdem f'dan il-qasam. Jgħid ukoll li id-dizzjonarju pereżempju ta' De Soldanis kien u jgħoddu bħala l-aqwa wieħed. Ġifieri jagħti wkoll krettu lill-lessikografi ta' qablu u dawn in-noti xi ftit minnhom jidhru fid-daħla stampata qabel id-dizzjonarju, hemm noti oħrajn bħall-eżempju li semmejt inti pereżempju fej jgħid li Aristotli kien l-ewwel wieħed li organizza alfabetikament li ma jidhrux fid-daħla stampata. Xi ħaġa oħra li ma tidhirx fid-daħla stampata pereżempju hija li Dunkarm jilgħab ftit mal-idea, jitratta fi ftit żgħira dettall, anzi b'mod ġenerali ħafna, dwar l-oriġini tal-Malti. U Dunkarm jgħid li l-Malti u l-Feniċju għexu intisġu flimkien, kważi l-indikazzjoni hija li l-Malti għandu eruq Feniċi, tajjeb bħal pereżempju bħal ma kien jaħsibha De Soldanis. Imma din imbagħad baqgħet bħala nota. U ma qatx jidħol fiha fid-daħla stampata, forsi għax rid jevita polemiċi żejda. Imma li qed inti huma preparamenti ta' Dunkarm kien ċar li qed jaqra kellu ċerti dizzjonari qudiemu u kien qed jieħu noti tagħhom. Kif jagħmel kulħadd meta jikteb studju, meta qed jiġu l-affarijiet, u mbagħad uħud minnhom ġew stampati fid-daħla u oħrajn le. Aħna s-sabiħ ta' dawn il-manuskritti huwa li aħna qegħdin naraw Dunkarm x'kien qed jaqra, x'kien qed jikteb, x'kienet l-opinjoni tiegħu dwar ċerti affarijiet. U dawn il-manuskritti għalhekk huma sbieħ. Iż-żgħażagħ għal Dunkarm kellhom post ċentrali fi ħsiebu tant li jsemmihom fit-titlu tad-daħliet differenti li kiteb għad-dizzjonarju. Skontok, x'kienet il-viżjoni tiegħu li jorbot id-dizzjonarju b'mod speċjali mal-użu taż-żgħażagħ? Qegħdin nitkellmu fuq Malta taħt l-Ingliżi meta kien qed jikteb Dunkarm. Allura il-Malti nibdew naraw it-Taljani naqqas ħafna mill-influenza tiegħu. Il-Malti baqa' l-isem tal-poplu ma beda diħel ħafna l-Ingliż. U għana ewlieni ta' Dunkarm kien li dan id-dizzjonarju jindirizzah liż-żgħażagħ u f'ċerti għax għandu verżjonijiet differenti tad-daħla tal-erba' kelmiet qabel li huma manuskritti. Hemm manuskritti minnhom fejn it-titlu, saħansitra t-titlu isemmih 4 kelmiet qabel l-aktar għaż-żgħażagħ. Ġifieri f'tant kienu fi ħsiebu huwa jikkompila id-dizzjonarju li awtomatikament fil-preparazzjoni tiegħu għall-manuskritti tad-daħla semmihom. Ġifieri qiegħda miktuba. U jiena nara żewġ raġunijiet ewlenin għalfejn f'Malta taħt l-Ingliżi Dunkarm jagħti importanza kbira liż-żgħażagħ. L-ewwel raġuni naħseb li hija xi ftit tiegħu is waħda prattika. Jekk hemm opportunitajiet ta' xogħol, jekk hemm opportunitajiet ta' studju, jekk din il-lingwa tal-imperu hija daqshekk importanti għalfejn iż-żgħażagħ Malti m'għandhomx ikunu mamra biha. Għalfejn iż-żgħażagħ Maltin għandhom jitilfu opportunitajiet għaliex ma jkunux jafu jitkellmu, jifhmu biżżejjed, jaqraw, jiktbu bl-Ingliż. U wieħed mill-għanijiet huwa dan. U fil-fatt dan id-dizzjonarju ħafna daħal fl-iskejjel. B'dak il-mod qiegħda din il-funzjoni prattika tiegħu. Dizzjonarju ngħidu x'ngħidu kemm huwa vetrina tal-lingwa, vetrina tal-vokabolarju kollu tal-lingwa. Kemm il-darba ngħidhom huma veritajiet dawn. Imma fl-aħħar mill-aħħar dizzjonarju huwa
prodott ta' utilità. Ġifieri bħalma tixtri mobile biex tużah, bħalma tixtri xafra tal-leħja biex tużah, dizzjonarju ħajaqdi funzjoni bl-istess mod, jew funzjonijiet. Huwa prodott ta' utilità. Issa jiena forsi ġibt paragun ma' xafra tal-leħja, ma biex tagħmel xafra tal-leħja m'intix ħaddhom, imma biex tagħmel dizzjonarju, imma li jaqqadhom flimkien huwa l-utilità. Qegħdin hemm biex jaqdu funzjoni. U din funzjoni qdija tajjeb ħafna d-dizzjonarju ta' Dunkarm. Però it-tieni ħaġa li għax jiena qed nara raġuni prattika għalfejn kellu żgħażagħ daqshekk ċentrali fi ħsiebu, raġuni oħra. Iż-żgħażagħ huma l-futur. Mhux hekk, ġifieri partit politiku jifraħ għax jara żgħażagħ miġburin madwaru. Għaqda volontarja mi xejn mingħajr iż-żgħażagħ. Partit li jaħdem f'gażin tal-festa ġifieri tar-raħal ikollu s-sezzjoni żgħażagħ. Għalfejn? Għax inti trid trawwem ġenerazzjonijiet futuri. U dil-ħaġa narawha f'Dunkarm, ġifieri meta anke f'Dunkarm il-poeta, meta qed jaqra l-versi tal-Epitalamion ta' Rużal Briffa, Dunkarm jgħid hawnhekk hawn poeta ġdid, hawn poeta kbir. Dan huwa garanzija għall-futur u jiddedika l-poeżija, l-poeżija poeta li Rużal Briffa għaddi l-qudiem, żagħżugħ poeta tagħna. Iż-żgħażagħ qegħdin hemm biex il-futur ta' xi ħaġa ikun sabiħ. Huma parti mill-katina li qed tgħaddi xi ħaġa x'inhi il-poeżija fil-każ ta' Rużal Briffa, il-poeżija bil-Malti minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ġifieri jekk qabel kien hemm Dunkarm li forsi kien l-iktar huwa il-poeta nazzjonali l-iktar poeta magħruf, Dunkarm qed jirrikonoxxi issa żmien għamiltu ġej Rużal Briffa u fiż-żgħażagħ Dunkarm kien qed jara garanzija li l-Malti mhux biss jibqa' ħaj imma jiżviluppa l quddiem. Għalhekk naħseb li kienu daqshekk ċentrali fi ħsiebu żgħażagħ, Dunkarm kien jara fiż-żgħażagħ il-futur tal-insim Malti. Dunkarm fil-kitbiet tad-daħla tiegħu jagħti lista ta' dizzjonarji ewlenin li ndammu qabel tiegħu b'xi dettalji ħfief. Mill-lenti tal-lessikografu, x'effetti ġodda jew differenti ħalla d-dizzjonarju bil-lingwi tiegħu minn dak ta' qablu. Dunkarm ħaġa huwa magħruf bħala il-poeta nazzjonali, huwa magħruf bħala il-poeta nazzjonali fost ħafna affarijiet oħra għaliex ta' statura lil Malti permezz tal-poeżiji tiegħu, ġifieri bil-poeżiji Dunkarm wera li l-Malti jista' jilħaq l-ogħla livelli. Fil-lessikografija għamel xi ħaġa simili fejn wera li dan l-ilsien din il-lingwa li issa tiġi aġġornata b'alfabett uffiċjali tal-għaqda, qed tiġi aġġornata bit-tarif fuq il-kitba Maltija mela hemm sett ta' regoli. Dunkarm ta' statura lil Malti uffiċjali issa. Issa kif edna diġà il-lemmi f'Dunkarm ħassibhom bl-Ingliż għax huwa dizzjonarju Ingliż Malti. Imma l-Malti imbagħad li hemm fl-entrati huwa miktub bl-ortografija uffiċjali, ġifieri Dunkarm id-dizzjonarju tiegħu wieħed mill-preġi jew wieħed mill-oqsma li għamel fihom l-iktar ġid kien il-bidu ta' din l-istandardizzazzjoni. Kieku kellek tħares lejn dizzjonarji li ħarġu qabel Dunkarm ħatara alfabetti differenti, ħatara sistemi ortografiċi differenti. Minn Dunkarm lem il-qudiem ħatibda tara b'mod ġenerali għax xi ftit jew anki Aquilina u Erenze Raċinoglot kellhom il-partikolaritajiet tagħhom kif forsi interpretaw l-ortografija, imma b'mod ġenerali u konsistenti minn Dunkarm il-qudiem ħatibda tara aktar id-dizzjonarju li qed jirrifletti wkoll ir-regoli aġġornati ta' żmien. Dizzjonarju Ingliż Malti kien hemm qablu,
Imma ta' Dunkarm kien l-iktar wieħed aġġornat. Is-sem l-ieħor importanti kif narah jien u kif xtaq Dunkarm stess tad-dizzjonarju tiegħu kien li jkun iktar rappreżentattiv tal-Malti kollu. Fis-sens li ta' qablu kienu jagħtu il-kelma tifsira bażika, tifsiriet bażiċi ġieli kienu jagħtu iktar minn tifsira waħda u forsi jieqfu sem. Minn Busuttil qisu dan beda jikteb fl-1900 stampu mid-dizzjonarju tiegħu. Minn Busuttil anka xi drabi Salvatore Mamo fl-1885 id-dizzjonarju stampat il-manuskritt. Kienet jagħti ċertu frażijiet bil-Malti, ġifieri Mamo, warajh Busuttil, bdew, però f'Dunkarm tara idjomi bl-Ingliż u mbagħad maqlubin għal-Malti u kien jagħtihom ġifieri kien kemm jista' jkun isib jaqleb idjoma b'idjoma fej ikun hemm jista' jagħti l-ekwivalenti. Id-dizzjonarju ta' Dunkarm allura qiegħed jitratta lil-Malti b'mod aktar sħiħ. Foqsma differenti. Dunkarm pereżempju jagħti ħafna termini tekniċi, toqsma differenti, loqsma jvarjaw ħafna, ġifieri mill-letteratura, mitoloġija, jagħti ħafna. Ta' daqskemm kien forsi mixtieq Aquilina meta jikteb wara, meta Aquilina jikteb idhom id-dizzjonarju tiegħu, jgħid li seta' ta' aktar. Imma tinsiex li Dunkarm kien qed jikteb fi żmien qabel ukoll. Ġifieri Dunkarm ta' anki vokabularju tekniku fid-dizzjonarju u minn dak il-lat allura beda jwessa wkoll l-użu tad-dizzjonarju ma ħallikx biss. U hekk kien il-kunċett ta' ġifieri bħala dizzjonarju għall-użu ġenerali. Imma tiskanta kif ċerti termini tekniċi jien naf jekk fl-ekonomija din nitkellmu fuq imax huwa terminu tekniku. Imma huwa wkoll terminu li ma jibqax terminu meta jintuża minn kulħadd u jsir kelma komuni. Jiġifieri li rrid ngħid huwa li ċertu vokabularju tekniku ikun użat ukoll mill-bqija tan-nies b'mod ġenerali u Dunkarm ra li dan sew ċertu vokabularju, ċertu termini tekniċi, li ma jużhomx il-pubbliku ġenerali, qiegħdhom hemmhekk ukoll sabilhom post fid-dizzjonarju tiegħu wkoll. Jiġifieri is-sem ta' Dunkarm il-lessikografija Maltija minn Dunkarm il-qudiem ġiet imbagħad influwenzata minn dan il-mod aktar sħiħ ta' kif kien qed jagħmel l-affarijiet Dunkarm, naturalment imbagħad warajh kien hemm dizzjonarji oħrajn li huma mbagħad monumentali u aktar komprensivi bħal ta' Aquilina, bilingwi, ta' Irin Saracino Grot li huwa monolingwi. Imma Dunkarm ħejja sodda pedament tajjeb ħafna għalihom.